ħadd ma jrid jerfa' responsabbiltà. Hija din il-karatteristika ewlenija tal-membri parlamentari Laburisti, membri tal-Kabinett ta' Roberta Bela, wara s-sentenza tal-qorti li konfermati li d-deals ta' l-esperijiet bejn il-Gvern u Vitals u sussekwentement Stewart Healthcare kienu fraudolenti. Mal-aħbar ta' sentenza l-eks mexxej Laburista u eks-Prim Ministru Joseph Muscat minnu fih xeħed ir-responsabilità kollettiva fuq il-kabinett kollu tiegħu kabinett illi kien jinkludi fost oħrajn lill-Ministru Michael Falzon. Tul il-jum ta' tnejn il-ġurnalista Times of Malta Mark Lawrence Zammit staqsa lil Falzon dwar dan il-fatt bil-Ministru jitolbu jiċċekkja l-fatti u d-dati. Għalaqstant, it-tlieta filgħodu, Net News staqsa lill-Ministru Falzon min se jerfa' r-responsabbiltà għaliex huwa stess fl-2015 meta ġie ffirmat l-ewwel kuntratt bejn il-Gvern u Vitals huwa kien segretarju parlamentari. Dak iż-żmien kont fil-kabinett inti le meta kienet jiġi nnegozjat dan id-deal. Dak li qed tajt inti, jiena li qed ngħidlek, jiena li qed Qod attent. Ma kontx qed mistaqsik, ma Jiena nerġa' ngħidlek. Qed qod attent x'asserzjonijiet tagħmel. Il-bieraħ li l-kollega Mark Lawrence Zammit qedlu biex jagħmel ir-riċerka. Aħna għamilniha fil-2015 inti kont segretarju parlamentari però. M'għandix inżid ma li diġà għadlek, nerġa' ngħidlek żewġ affarijiet biss. Il-sptarijiet baqgħu jaħdmu tajjeb. Net News staqsa b'mod ripetut min se jkun qed jerfa' r-responsabbiltà tal-fatt li l-Gvern tal-Labor ħalla l-miljuni tal-euro jittieħdu b'mod fraudolenti mit-taxxi tal-poplu, iżda il-Ministru Falzon baqa' jinsisti illi ma jweġibx. Min se jerfa' responsabbiltà? X'ħadd irid jerfa' responsabbiltà? M'għandix inżid diġà għadlek l-ikbar u l-aqwa priorità tibqa' s-saħħa tal-poplu Malti. Lill-Ministru staqsejnieh ukoll kif il-Gvern ħalla jseħħ dan it-trasferiment, iżda anke hawn ħarab milli jwieġeb. Kif seħħ it-trasferiment bejn Vitals u Stewart meta l-obbligi ma kinux qed jintlaħqu? Kif il-Kabinett ħalla dan isir? Inti kont parti minnu hemmhekk żgur. M'għandix inżid ma li diġà għadlek. Michael Falzon insista li fl-aħħar 8 snin ta' Vitals u Stewart is-servizz tas-saħħa baqa' sejjer b'saħħtu minkejja n-nuqqas ta' investimenti mwiegħed fost oħrajn fl-Isptar St. Luke's. Servizz tas-saħħa baqa' hemm baqa' b'saħħtu baqa' dejjem sejr il qudiem. Nħares qudiem li jkollna servizz. Taħseb imma li f'St. Luke's baqa' sejjer il qudiem suppost kellu jsir l-investiment. M'għandix inżid. Il-poplu kien imwiet ir-real deal. Investiment tal-aqwa kwalità fl-Isptar St. Luke's minflok il-familji Maltin u Awċin ingħataw barumbara tal-ħamiem u abbandun totali.